Bernard Licari huwa għalliem tal-Ingliż li ħadem għal 16-il sena sħaħ fil-Libja wara li kien intgħażel mill-Education Office. Licari kien wasal il-Libja fil-15 ta' April tal-1986. L-ewwel esperjenza tiegħi kienet li malliqhom filgħodu kien il-bombardament ta' l-Amerikani fuq Tripli. Minn hemm Bernard Licari spiċċal tliet ġimgħat sħaħ fid-deżert bil-familjari tiegħu ma jisimgħu xejn baħbaru. Jirrakkonta li l-awtoritajiet kienu talbuh jgħallem lill-istudenti biex ikunu jistgħu jintbagħtu jistudjaw f'pajjiżi oħra. Iżda dwar dawn l-istudenti Licari qatt ma sema xejn u meta kien jistaqsi dwarhom ma kinux jagħtuh risposta. Jitkellem dwar ir-restrizzjonijiet li kienu jeżistu fil-Libja, ix-xkil li saf fix-xogħol tiegħu u l-korruzzjoni li fi kliemu minn dejjem kienet teżisti. Kull darba għalli transferjawk ma' kumpaniji oħra, mhux dirett minn hemm, biex tidħol u toħroġ mid-deżert irid special pass u għax tgħallem l-Ingliż tagħmel permit ieħor u dawn jagħtuk ċertifikat biex tgħallem imma x'in iridu huma jgħidulek għax lanqas minn suppost li tgħallem l-Ingliż. Jirrakkonta dwar l-inkwiet li kien daħal fih wara li kumpanija Pakistana ma rridx tħallas il-ħaddiema Maltin. Licari għax kien qabeż għall-interessi tiegħu u ta' sħabu spiċċa akkużat li kien iffalsifika l-passaport tiegħu u li ma kienx veru għalliem tal-Ingliż. Fl-2005 spiċċa qatta xahar u nofs f'ħabs Libjan mingħajr aċċess għall-ambaxxata Maltija. Miegħi kien hemm ġifieri dawn l-HIV nurses kienu Bulgari kienu kundannati għal-mewt. Bernard Licari bl-għajnuna tal-ambaxxatur Malti rnexxielu jirritorna lejn Malta u llum meta mistoqsi dwar x'futur jara l-Libja ikun pronti wieġeb li tranzizzjoni mhux se tkun faċli. Dawn li qegħdin jgħidu li jridu l-libertà u kollox. Qegħdin jużaw l-istess sources li kien hemm qabel. Hemm ħafna minnhom sofrew veru, però milli qegħdin nieħdu issa ma jfissirx li l-verità qed toħroġ miż-żewġ naħat.